Min jabbuża mis-sistema tal-għajnuna soċjali billi jaħbi jew iqarraq ikun qed jisraq u jitfa' pis inġust fuq is-sistema nazzjonali. Hekk saħaq l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna fl-ittra pastorali li saret fl-okkażjoni tal-Festa Nazzjonali tal-Vitorja fejn tkellem dwar l-akkomodazzjoni soċjali. Fil-preżenza tad-Deputat Prim Ministru Chris Fearn, deputati parlamentari kif ukoll membri bil-Bank tal-Ġudikatura, l-Arċisqof qal il-prinċipju ewlieni tal-ġustizzja soċjali huwa li wieħed ikun mejjun meta verament għandu bżonn. Il-ġustizzja soċjali titlob ukoll li wieħed jirrikorri għal housing soċjali meta verament għandu bżonn għajnuna soċjali urġenti mingħajr ma jtellef iċ-ċans lil każijiet li verament għandhom bżonn. Fl-ittra pastorali l-Arċisqof ikkwota l-ittra enċiklika tal-Papa Franġisku li fisser il-kunċett ta' dar bħala importanti ħafna għad-dinjità tal-persuna kif ukoll għall-iżvilupp tal-familja. Minkejja li kull wieħed u waħda minna għandu dritt li jħaddem il-proprjetà tiegħu u juża bl-aħjar mod possibbli sabiex jikber il-ġid. L-Arċisqof appella lis-sidin tal-kera sabiex ma jagħmlux dan bla rażan. Semma kif din ir-realtà soċjali qed twassal għal faqar ġdid illi jxejjen it-tama f'ħafna nies partikolarment fiż-żgħażagħ. L-Arċisqof appella lil kulħadd sabiex jiġbed ħabel wieħed u li bħala poplu Nisrani għandu jkollna kuxjenza soċjali. Żied jgħid li kull Nisrani għandu jkollu l-moħħu l-qalb li jrażżan l-għoli fil-prezzijiet tax-xiri u kirjiet ta' proprjetà, dan skont il-kriterju ġustu ekwu, b'sens ta' responsabilità u b'solidarjetà.